Il-Prim Ministru Joseph Muscat irrifjuta li jwieġeb mistoqsijiet dwar il-kumpanija 17 Black, jiġifieri dik il-kumpanija li fiha daħlu €1,300,000 u li kienet intenzjonata li l-flus ta' ġo fiha imorru ġo Herneville u Tilgate, il-kumpaniji sigriti tal-eqreb żewġ persuni ta' Joseph Muscat. Fit-tmiem żjara f'fabbrika fiż-żona industrijali ta' Abu Lebel, Muscat kien iffaċċjat minn numru kbir ta' ġurnalisti lokali li staqsew dwar x'passi se jieħu quddiem dawn il-fatti ġodda, imma Muscat irrifjuta li jwieġeb bl-iskuża li għaddejjin l-inkjesti. Taf ta' min hu fl-imsettur topra il-kumpanija? Jien fil-diskussjoni kollha u fil-dak kollu li qed jintqal fil-kuntest tal-Daphne Project, la darba hemm investigazzjonijiet uħut minnhom mitlubin minni, uħut minnhom mitlubin minn deputati tal-oppożizzjoni, naħseb inkun responsabbli jekk nippreġudika dawn l-investigazzjonijiet bi statement jew ieħor. Il-każ qala huma mhux ma ħarġitx mid-Daphne Project u qal li kien hemm link bejn u qal li kienet partner business manager mhux qed tippreġudika l-ebda investigazzjoni jekk qala hu stess. Dak hija interpretazzjoni tiegħek jekk tippreġudika xew le. Do you know who the UBO of 17 Black is? Ħanerġa' nirrepeti t-tweġiba li qed qabel. Ħanerġa' nirrepeti t-tweġiba li qed qabel illi min ħanagħmel l-ebda statement li preġudika l-investigazzjonijiet li għaddejjin. Surely at least you must have asked each Cambry for an explanation as to who 17 Black belongs to. Jien naħseb dawn il-mistoqsijiet u dawn il-fatti qegħdin jiġu investigati. Fil-waqt li beda jaħrab milli jwieġeb mistoqsijiet dwar 17 Black, Muscat minflok beda jdawwar ir-risposti fuq e-grant anke jekk il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti kienu dwar 17 Black u l-1,000,000 ta' €300,000 li daħlu hemmhekk. Għalija l-iktar ħaġa importanti hija dak li tqal fil-konfront tiegħi jiġi ċċarat u jiġi miċħud mal-arkarija. Fuq il-każ tiegħek Prim Ministru f'17 Black hemm iswed fuq l-abjad li daħlu 1.3 million Prim Ministru f'iswed fuq l-abjad ta'. Wara fuq il-każ tiegħi. Tkellimna fuq 17 Black Prim Ministru 1.3 million daħlu f'17 Black. Ħassaqsih il-Kiċ Cambry kif 17 Black hija target client ta' Herneville u Tilgate. Inti tista' ssaqsi fuq xi street. Jien għandi dritt li wieġbek li twieġeb għall-mistoqsijiet tagħna mhux iddawwara fuq xi ħaġa oħra. Għal dan iż-żmien sena il-pajjiż kien in turmoil għaliex saret allegazzjoni li l-Prim Ministru jew il-mara tiegħu ħadu €1,000,000. Dik l-allegazzjoni illum sparixxiet. Jien huwa fid-dover tiegħi illi nitlob u nara li jekk hemm xi prova b'dal ġurnalisti kollha internazzjonali toħroġ din il-prova. Issa weġibna fuq il-1.3 million tal-li daħlu f'17 Black. Il-1.3 million li daħlu f'17 Black ħatibqa' ċas qudiemhom Prim Ministru. Għalkemm is-sit ta' 17 Black mhux magħruf jew magħrufa, il-karti li ħarġu fil-jiem li għaddew fl-istejjer ta' Daphne Project juru bl-aktar mod ċar li l-kumpanija 17 Black kienet target client ta' Herneville u Tilgate. Il-karti juru wkoll li f'17 Black miftuħa f'Dubaj daħlu €1,300,000.